سالم نمرة 8 شنو البنيدن باش تفتكر فيها بين البنيدن باش تحسب فيها فتتن اسمنا اللي عملتو وطايتو كورونا تا غلوريا ونور وسبح تستاجب كم مردو سنين باش نتعلمو للفرح مش من البيتير يجي كيف دار بقال ويهت راهب يو موناكو عارف دومنيكان الله الدار ايهت كنا احنا لهريج نندورو لونو لين Alla id-dar qiegħed jiġifieri fit-tabernaklu li hemm taħt qalbi. Iżda qalbi, fejn marret? Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewwit. Flok ħenjin il-kelma fil-Vanġelu bil-Grik hija Makarios, li huwa ferħ dejjiemi li ma jiddependix miċ-ċirkostanzi. Is-sentenza kienet fisser hekk. Meta ninduna li l-ispirtu tiegħi huwa fil-bżonn, fil-bżonn ta' Alla għalhekk nintelaq fideh, allura jisaltan Alla fil-ħajja tiegħi. U dejjem tferraħni għena ġewwinija jiġrili x'jiġrili. San Paul kien tallem is-sigriet li qalbu ma kellux għalfejn iwaħħala mal-flus jew mal-faqar jew mal-ġibdiet u l-istmerrijiet tiegħu jew ma kwalunkwa ħaġa oħra ħlief Alla. Għalhekk, naf ngħix fil-aks u naf ngħix fil-ġid. Kollox drajt u noqgħod għal kollox, ix-xaba u l-ġuħ, il-ġid u l-aks. U għal kollox niflaħ bis-saħħa ta' dak li qawwini. U għalhekk ipprova jaqsam is-sigriet mal-Filippin. Ifirħu dejjem fil-mulej, nerġa' ngħidilkom ifirħu. Il-ħlewwa tagħkom ħajkun jafuha il-bnedmin kollha. Il-mulej qorob, tabtu raskom b'xejn, fit-talb kollu tagħkom itolbu u uru lil Alla x'ikolkom bżonn u iżżu ħajr u slim ta' Alla slim li jgħaddi kull ma l-moħħ jista' jifhem. Iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Jeżisti ferħ dejjiemi li jibqa' hemm anki waqt lu ġieħ jew it-tbatija. Thomas Traherne, qassis u poeta Ingliż tas-seklu 17, kiteb hekk. Il-gost li tieħu bid-dinja qatt ma huwa tassew kif għandu jkun sakemm jiġri li kull filgħodu inti tibda tqum fil-ġenna. Tinduna li tinsab fil-palazz ta' missierek u tħares lejn is-sema u l-art u l-arja bħala għena tal-ġenna. Meta jkollok tant riverenza għal ħlejja kollha daqs li kieku kont fost l-anġli. L-arusa li għadha kif iż-żewġet sultan fil-kamra ta' żewġa ma għandix biex tifraħ daqs kemm għandek int. Fi kliem Theognostos il-Qassis kif kienu jsibuh, kien jgħix x'aktarx fis-seklu 8 jew 9, meta ma tkunx għadek taħt il-ħakma tal-ossessjonijiet tiegħek u tħoss li mħabba tal-mulej taħraq dejjem aktar f'qalbek, meta tasal sa punt fejn il-ħsib tal-mewt ma jibqax jimlik twerwir għax tħares leja bħala bisħolma tal-lejl jew aħjar bħala ħelsin li jingħata merħba, hemmhekk tkun sib tassew il-weda tas-salvazzjoni tiegħek. F'dak il-jum tintela bil-ferħ li ma jitfissirx bil-klim għax tkun iġġorr ir-renju tal-la miegħek.